Saret l-ewwel laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika bħala parti mill-konsultazzjoni dwar l-eutanasja volontarja assistita li ma laqa attendew għaliha diversi persuni li esprimew il-fema tagħhom dwar id-dokument ippubblikat għal konsultazzjoni pubblika. Din il-laqgħa saret fis-sala tal-Kunsill Lokali tal-Fgura fejn fost oħrajn kien hemm diversi persuni li esperjenzaw it-tbatija li jikkawża mar terminali fejn b'kuraġġ esprimew il-fema tagħhom dwar dak ippubblikat għad-diskussjoni. F'waqt li fil-laqgħa kien bil ġenerali dwar is-serjetà tad-dokument ippubblikat, opinjonijiet espressi kienu ivarjaw minn dawk li jemmnu l-dokument kellu jkun iktar miftuħ għal dawk li esprimew kontra dan il-prinċipju. Persuni oħra saħħu li meta esperjenzaw it-tbatija mill-qrib u tilfu persuni qrib tagħhom fehmu kemm din hi għażla personali li torbot mad-dinjità tal-persuna li m'għandha tkun imċaħda qatt laqqas fi tmiem il-ħajja. Diversi persuni semmew kif il-fatt li dokument jisħaq li din għandha tkun għażla volontarja li persuna tista' tieħu biss għaliha nnifisha hi xi ħaġa li tagħti serħan il-moħħ. Preżenti għal din il-konsultazzjoni kien hemm is-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riformi Rebecca Buttigieg. Kien hawn min tkellem dwar l-esperjenza personali tiegħu u hemmhekk fejn tifhem kemm hawn min ġarrab u kemm hu importanti li dan is-suġġett jingħata s-sensitività li jinħtieġ u tifhem aktar kif qed nitkellmu dwar id-dinjità tal-persuna fl-aħħar stadji ta' ħajtu fl-aktar mumenti vulnerabbli għalih u għall-eżistjaw. Din il-konsultazzjoni pubblika miftuħa sa 2 ta' Lulju u l-pubbliku huwa mħeġġeġ jipparteċipa u jgħaddi il-kummenti tiegħu fuq is-sit www.facts.gov.mt jew fil-laqgħat fil-komunità li jmiss. Bil-laqgħat issa se jsiru f'Għawdex u fil-Musta.